2314 student fallew jew kienu assenti għall-eżami tal-matematika fil-livell ordinarju. Għas-suġġett tal-Ingliż kien hemm 1936 student li fallew l-eżami jew kienu assenti. Fil-Malti kien hemm 1526 student li jeħtieġ jerġgħu jagħmlu l-eżami. Fil-Fiżika kien hemm 1376 student li fallew l-eżami jew inkella ma marrux jagħmluh. Għal dawn l-istudenti il-Gvern qed jorganizza lezzjonijiet ta' reviżjoni b'xejn, inizjattiva li qed issir għall-ewwel darba bilan li l-istudenti jħejju ruhom għar-risit ta' Settembru. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo qal li b'kollox dawn l-istudenti se jingħataw lezzjonijiet ta' 6 sigħat fil-ġimgħa għal 5 ġimgħat. Qed noffru din l-opportunità biex dawk l-eluf ta' żgħażagħ li għal xi raġuni jew wara ma ġabux il-grad mixtieq, intuhom ċans itejbu il-grad tagħhom. Se jkollhom opportunità tajba li se jkollhom għalliema magħhom, se jkunu fi gruppi żgħar, se jkunu qed jagħtuhom l-attenzjoni kollha meħtieġa biex matul dawn il-5 ġimgħat ikunu jistgħu jtejbu l-kundizzjoni tagħhom. Għal dawn il-lezzjonijiet kien hemm rispons tajjeb tant li sa 2 wara nofsinhar kienu diġà applikaw ma' 711 student. L-aktar lezzjonijiet li applikaw għalihom kienu dawk tal-matematika fejn kollox applikaw mal-439 student. Għal-lezzjonijiet tal-Ingliż applikaw ma' 362 student u għal-Malti applikaw mal-266 student. Fil-waqt li għal-lezzjonijiet tal-Fiżika applikaw 232. Il-Ministru tal-Edukazzjoni qal għalih huwa ta' tħassib li studenti ma jgħaddux mill-eżamijiet bażiċi u kien għalhekk li l-Gvern ma qadx lura milli jieħu l-inizjattivi meħtieġa. Din l-għajnuna għandha tgħin ukoll biex l-istudenti ma jaqtawx qalbhom. L-appell tiegħi huwa biex ma jaqtawx qalbhom u ma żgħar wisq biex jaqtaw qalbhom huwa lussu li ta' qalbek m'għandek qatt tippermetti dan il-lussu, trid tkompli tagħmel sforz u jiena nemmen li jekk tagħmel sforz u qed tingħata l-għajnuna meħtieġa tista' tasal. L-applikazzjonijiet għal dawn il-lezzjonijiet tar-risit jistgħu jinkisbu minn fuq is-sit education.gov.mt. L-applikazzjonijiet se jibqgħu miftuħa sa nhar l-4 f'nofs il-lejl.